Kif inħar sulejn il-proxmu? Kif jurina ġesu jiġifiri bħarsa taħniena jew b'ton ta' ġudizzju bħal fil-każ tal-adultera? Ekstaqsa il-Papa Franġisku matul l-omelija fil-qudiesa solenni li mexxa fuq il-fosos tal-Furjana fil-qofol ta' żjara tal-kap tal-Knisja Kattolika f'pajjiżna. Għal-kap tal-Knisja Kattolika dawn il-persuni uraw is-sussa tal-ipokrezija u l-vizzju illi nippuntaw subajna dan l-periklu li nifmu li l-ġesu ħażin u li għal-kemm ikollna ismu fuq xoftejna bil-fatti nkunu qed niċħduh. Għall-qastant, appella biex nuru jekk aħna nixtassew dix-xipli ta' Ġesu billi nivverifikaw ukoll kif qed inħarsu lejn anfusna. Kap ta' Knisja Kattolika ċanfar lil min bħal akkużaturi tal-mara fid-dera esterna jidru perfetti iżda li jkunu nieqsam il-verità tal-qalb. Qal li dawn huma r-ritratt ta' dawk il-fidili neqsin mill-faqar interjuri. Come verificate allora se siamo discepoli alla scuola del maestro? Dal nostro sguardo, da come guardiamo al prossimo e da come guardiamo a noi stessi. Iżda qal Ġesu, kompla l-Papa, dak li jiswa u disponibilità miftuħa ta' minn ma jħossux li diġà wasal iżda li għandu bżonn is-salvazzjoni. Għall-qastant appella lill-fidili biex meta jkunu miġburin fit-talb jew jieħdu sem f'funzjonijiet reliġjużi jistaqsu lilhom infushom jekk humiex f'sintonija mal-mulej. Il-kap ta' Knisja Kattolika kompla juri d-differenza bejn Ġesu u dawk li xlow lill-mara meta fakkar kif Ġesu għażel lil min ma jikkundannaħiex fil-waqt illi appella għala tmur u ma tidnibx aktar. Da questa vicenda impariamo che ogni osservazione, se non è mossa dalla carità e non contiene carità, affossa ulteriormente chi la riceve. Dio invece lascia sempre aperta una possibilità. Papa Franġisku appella biex ma nerġawx nippuntaw subajna iżda nibdew nagħtu weden ma narmux lil minnu mistkerra iżda mpoġġu fl-ewwel post lil dawk li huma meqjusin bħala tal-aħħar. Ta' fil-waqt illi nħallu lil-Ġesu jaġġibna u nilqgħu bil-ferħ l-aħbar tiegħu. Għax jekk nixbħu lil-Ġesu m'għandniex naqgħu attentazzjoni li nikkonċentraw fuq il-kundanna ta' dnubiet iżda nkunu mħeġġin biex b'imħabba nfittxu lill-midinbin. Non torneremo a puntare il dito, ma inizieremo a porci in ascolto. Non scarteremo i disprezzati, ma guarderemo come primi coloro che sono considerati ultimi. Minħati għaw matul messaċ ta' ringrazzjament li l-kap tal-Knisja Kattolika l-Arċisqof Charles Scicluna appella biex iż-żjara tal-Papa u l-barka tiegħu inislu fil-qalb ta' kull Malti wawċi il-ħeġġa illi hi fost l-aqwa frott tal-Ispirtu Santu. U kompla illi l-ħarsa ħelwa tal-Madonna dama xena tinfett il-qlub u tħares il-missjoni universali tal-Papa. Ta' fil-waqt illi l-kelma tiegħu isservi ta' kuraġġ fil-ħajja, fid-dawl fit-triq u ta' faraġġ fit-tiġrib. Fost 12,000 persuna preżenti fuq il-fosos kien hemm ukoll l-awtoritajiet tal-pajjiż fosthom il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bennett Grek u Martu Emery.